Il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil iddefenda lill-viċi Kap tiegħu Beppe Fenech Adami. Dan fil-kazin Nazzjonalista ta' Ħal Luqa ftit tal-ħin biss wara li l-gazzetta Malta Today zvelat li jisem Beppe Fenech Adami tfaċċa f'investigazzjonijiet dwar każ ta' ħasil ta' flus bin-nies fiċ-ċentru tal-investigazzjoni marbuta wkoll mad-droga. Skandlu u allegazzjonijiet illi Beppe xaħat kategorikament immedjatament dalgħodu. Immedjatament dalgħodu. Allegazzjonijiet illi jmorru lura għal Jannar tal-2013 ftit ġimgħat biss qabel l-elezzjoni ġenerali. Fil-fatt qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali l-awtoritajiet Olandiżi talbu lill-awtoritajiet Maltin jinvestigaw. Iżda hawn Malta l-awtoritajiet m'għaddewx biżżejjed evidenza lil dawk Olandiżi. Dan kollu għal Busuttil huwa devjazzjoni u gideb. Qalu x'nistgħu nivvintaw biex in-nies jitkellmu fuq xi ħaġa oħra. U ħarġu b'żewġ affarijiet. Waħda illi tħabbret illum qalu nafu x'nagħmlu, nivvintaw skandlu fuq il-Partit Nazzjonalista. Din l-informazzjoni baqgħet mistura u ġiet żvelata grazzi għal ħidma kollettiva tal-ġurnalisti indipendenti u ġurnalist barrani. Ġurnalisti li sfaw fil-mira tal-attakk ta' Simon Busuttil. Illum fuq il-gazzetta, waħda mill-gazzetti illi kollha l-istejjer illi tirċievi minn Kastilja, naraw storja li suppost skandlu fuq Beppe Fenech Adami. Qabel u wara l-attività politika f'Ħal Luqa, ġurnalisti indipendenti pruvaw isaqsu mistoqsijiet lil Simon Busuttil dwar il-każ li fih huwa involut Fenech Adami. Iżda Busuttil injora lil ġurnalisti u nħeba wara l-partitarji nazzjonalisti. Timbuttawna, please. Sew tħallu ġurnalisti għamlu xogħol. Fistqarrija l-Partit Laburista nnota li r-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għal każ bħal dan hija inkwetanti. Żied li l-Partit Nazzjonalista jrid jassumi r-responsabbiltajiet politiċi tiegħu u juri bil-fatti li tali aġir m'għandu qatt ikun ittollerat.